Ix-xogħol ta' tisbieħ f'San Vincenz de Paul ma jieqaf f'xejn. Riċentament tlesta x-xogħol fi swali St. Joseph 1 u St. Joseph 3. Ħafna mix-xogħol sar mill-ħaddiema tal-isptar stess biex bekk kienet tikkontrollata l-ispiża filwaqt li sar xogħol ta' kwalità. Ix-xogħol kien jikkonsisti minn tibjiet u installazzjoni ta' kmamar tal-banju ġodda fost l-oħrajn. Iżda l-kap eżekuttiv tal-Isptar San Vincenz Josien Kutajjar spjegat li t-titjib ma sarx biss fi swali. Ma nħarsux biss lejn l-ambjent, lejn il-kmamar, lejn l-amara, dika kważi u għal-inqas pilastru li qed ninvestu fih, qed ninvestu iżjed fil-kwalità ta' kura. Ġifieri San Vincenz qed nupgradejaw it-training tal-istaff tagħna, tal-workforce tagħna, qed nupgradejaw l-equipment, il-medical equipment. Bħalissa għaddej x-xogħol ukoll fuq 3 swali oħra, fosthom is-sala St. Francis u s-sala Rużar Briffa, l-eqdem waħda f'dan l-isptar. Fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Ġustin Karwana żaret l-Isptar San Vincenz. Hija ltaqet mal-ħaddiema li b'dedikazzjoni kbira jaħdmu f'dan l-isptar. Karwana ħabbret li dan l-isptar beda jieħu wkoll miżuri biex ikun miġġieled il-prekarjat. Bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern kontra l-prekarjat, hawnhekk indirizzajna l-problema tal-prekarjat ukoll permezz ta' żewġ kuntratti wieħed tal-cleaners u ieħor tal-carers illi dawn il-kuntratti ġodda għandhom kundizzjonijiet kontra l-prekarjat u allura jiddefendu jippromovu d-drittijiet tal-ħaddiema.